Attakk dirett fuq il-pulizija, attakk isteriku fuq il-maġistrati, xeneġġata sħiħa fil-Parlament biex il-ġudikatura titpoġġa f'del ikraħ u biex tal-Labor jiddefendu lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Perkwiżizzjoni tal-pulizija illi tqajjem aktar mistoqsijiet milli issejp ir-risposti. Mill-mod ta' kif issejħed din il-perkwiżizzjoni sal-ħin li fih marru il-pulizija iħabtu mal-bieb ta' familja fil-bidu tal-ġurnata fis-7 ta' filgħodu. Kienu dawn ix-xeni li ddominaw il-Kamra tar-Rappreżentanti it-3 filgħaxija meta l-Whip Laburista Glenn Bedingfield qam fil-Parlament jattakka bl-aħrax l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, sempliċement biex joħorġu għal Joseph Muscat wara r-rejd illi sar fl-ħajjin fuq ir-residenza tiegħu f'Bur Marrat u fuq l-uffiċċju illi għandu f'Samezon. Jekk il-qrati jibqu torox għall-ilmenti kontinwi tan-nies, mela l-qrati ma jkunux qed jirrispettaw lin-nies. Glenn Bedingfield ħalħin tal-aġġornament biex jinfex f'attakk fuq il-pulizija, il-qrati u l-maġistrati fejn ripetutament aċċenna lin-nies għalhekk eleġġewh fil-Parlament biex jagħmel dawn id-diskorsi. Kif jiċċaqalqu minn dan l-iskop ewlieni tagħhom, allura jkunu qed jiżbilanċjaw u bekk la jkunu qed jagħmlu ġustizzja u wisqanqas jidhru illi qed jagħmlu ġustizzja. Glenn Bedingfield ħass ukoll li kellu jattakka l-uffiċċju tal-Ombudsman u lill-eks imħallef Joseph Said Pulicino kif ukoll il-Maġistrat Gabriella Vella fejn qal li skont hu ma rispettax il-kodiċi tal-etika tal-ġudikatura. Aqta kemm kienu dinjitużi. Aqta kemm kienu dinjitużi. Elefawlhom il-mobile phones u fiċċewlhom fil-basktijiet tal-iskola huma u sejrin l-iskola dik dinjità, dik umanità. Hemmhekk iridu. Bedingfield spiċċa anke jattakka u jirredikola il-ħidma tal-ġurnalisti u lil dawk kollha li fl-aħħar xhur kienu kritiċi għall Partit Laburista. Issa bla dubju ir-rapportaġġ ta' dan jekk isir rapportaġġ ta' dan id-diskors tiegħi sa jgħidu li qed neddet, li qed nattakka u li qed infixkel l-istituzzjonijiet fil-qadi ta' dmirijiethom. Meta dan jagħmlu huma u tagħhom jippruvaw toħlilna. Bil-wib tal-gvern jgħid li hawn sentiment ta' rabja u lill-Labor u għall-underdog. Dejjem ħadem kontra il-Partit Laburista u għalhekk aħna dejjem l-underdogs. Marja Franca Lanza, Annet News.